Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Insellem lilek li qed tisma' jiena Sister Teresa nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku llum ukoll eżis semmija xtaqt inlaqgħakom mal-profeta Elija. Se naraw il-falliment tiegħu, il-ħarba li huwa għamel u r-reazzjoni ta' Alla quddiem il-falliment tiegħu. Ir-reazzjoni ta' Alla quddiem il-falliment u l-ħarba tiegħi u tiegħek ukoll. Nixtieq però nibda minn storja ħelwa ħafna li tgħid li jum wieħed xi devoti Lut kienu qegħdin bil-qiegħda mar-Rabbi jismu Iżak u qalulu: Rabbi, nixtiequ nsaqsuk domanda, mela le qalilhom għejduli. Qalulu x'għandna nagħmlu ħalli aħna naqdu lil Alla aħjar. Ewwa baqa' mbellaħ u qalilhom jiena naf, imma mill-ewwel kompla u qalilhom hekk din l-istorja. Darba kien hemm żewġ teħbieb li għax għamlu xi ħaġa ħażina bejniethom ġew akkużati quddiem is-sultan. Kienet xi ħaġa serja ħafna, però dan kien iħobbhom verament u allura ried kieku ma jagħtihomx il-kastig, ma jitfaħħomx il-ħabs. Imma min-naħa l-oħra ma setax jaħfrilhom għal kollox għaliex il-kelma ta' Alla ma tistax tmur kontra l-prinċipji tal-ġustizzja. Allura wa x'għamel? Ordna li jitqiegħed ħabel bejn żewġ għoljiet u qallhom min minkom jirnexxielu jaqsam min-naħa l-oħra mingħajr ma jaqa', dan ma jmurx il-ħabs. Min jaqa' mbagħad ikun spiċċa daqshekk ikun waqa'. Allura hekk għamlu u wieħed mill-ħbieb irnexxielu jasal in-naħa l-oħra qawwi u sħiħ. L-ieħor li kien għadu fuq in-naħa l-oħra għajjat: Ħi ħabib qallu, int kif għamilt biex taqsam u ma waqgħajx f'dan il-wiet ikraħ? U liħor wieġeb: ma nafx taqallu x'għamilt, però l-unika ħaġa li naf li għamilti li meta kont inħossni imġebbed fuq naħa, kont nipprova niġġebbed in-naħa l-oħra. Hekk eżis semmija u jiena nħoss li ftit jew wisq din hija r-ritratt tal-ħajja tagħna, ir-ritratt ta' dak li tista' tkun il-ħajja tagħna li meta nħossni miġbud fuq naħa waħda nipprova niġġebbed in-naħa l-oħra. Hekk issa naraw xi tfisser. Wieħed filosofu kien iddefinixxa min huwa l-persuna. The human person qal is a bundle of contradictions. U dan jenna għax aħna llum se naraw lil Elija. Iva se naqraw faċċata ta' falliment ta' Elija u għali kien imħejji ġewwa Kerit li semmejna d-darba l-oħra. U għali għadu kif għamel esperjenza qawwija tal-qawwa ta' Alla għax wara Kerit huwa kellu iqajjem lit-tifel tal-armra ta' Serafta. U fuq kollox kien għadu kif għamel esperjenza tal-qawwa ta' Alla meta huwa rnexxielu jeqret 400 profeta ta' Baal fuq l-Olja tal-Karmel. Issa ekku narawh mal-ewwel diffikultà huwa jitwerwer, jitbandal min-naħa l-oħra. Aħna wkoll ġveru mal-ewwel diffikultà tagħna, mal-ewwel skumdità li tiġina, mal-ewwel nuqqas ta' komprensjoni, mal-ewwel salib, mal-ewwel mart, mal-ewwel xi ħaġa jibsa, mal-ewwel depression, mal-ewwel ħaġa skomda, mill-ewwel naħarbu u nidħlu f'deżert ta' dubji. U allura importanti ħafna naraw daqsxejn ir-reazzjoni ta' dak li jgħix Elija fil-falliment tiegħu u naraw ukoll ir-reazzjoni ta' Alla quddiem il-fallimenti tiegħi. Hekk naħseb l-istorja tal-ħajja tagħkom kif ukoll l-istorja tiegħi hux vera hija iktar magħmula minn faċċati ta' fallimenti milli faċċati ta' suċċess. Biex issib faċċata ta' suċċess fil-ħajja tiegħek
trid iddum tqalleb ħafna. Faċċati ta' falliment tiftħu fejn tiftħu l-ktieb tal-istorja ta' ħajtek, hemm l-ewwel issib waħda. Allura importanti ħafna li anki jintom taraw daqsxejn ir-reazzjoni ta' Alla quddiem il-fallimenti. Dawn in-nies bibliċi lili jaffaxxinawni għax huma nies li fallew. Ekku minkejja l-isforzi kollha li jagħmel Alla magħhom. Minkejja l-isforzi kollha li jagħmel Alla anki miegħi u miegħek hux veru. Aħna wkoll ħafna drabi infallu u r-reazzjoni ta' Alla hija importanti. Għaliex? Għaliex Alla jrid jagħmlek ferħana. Niftakar darba qrajt dak li qal wieħed Ateu. Qal jien għandi bżonn narakom imdejqin lilkom li tgħidu li timxu wara Alla. Għax meta tkunu mdejqin intom tkunu qegħdin tagħmluli pjaċir. Għaliex? Għax tkunu qegħdin tikkonfermaw dak li ngħid jien, jiġifieri li veru Alla ma jeżistix. Toħolquli problema intom meta narakom ferħanin, meta narakom kuntenti, hemmhekk iva toħolquli problema għax ngħid allura forsi dak li nemmen jien li nipprietka jien mhux veru, għax la darba intom ferħanin sinjal li hemm xi ħadd. Hemm bżonn iva, hemm bżonn li narakom imdejqin. U allura eżis semmija, importanti ħafna li anki jien fil-falliment tiegħi nitgħallem inkun ferħana, għax billi l-ħajja tiegħi hija magħmula minn tant fallimenti, allura importanti anki fil-fallimenti tiegħi inkun ferħana. Tif mhux irrid ngħid eżis semmija, għax inkun ferħan meta kollox imur tajjeb m'hemm xerf hux veru. Imma li tkun ferħan meta l-affarijiet sejrin ħażin, hemmhekk hemm segret, hemmhekk hemm xi jaqda ma' xi ħadd. Ejjew naraw l-istorja tal-falliment ta' Elija li ninsibuha fl-ewwel ktieb ta' Slaten kapitlu 17. Qedtilkom diġà li Elija kien ġewwa Kerit, li Elija diġà qajjem it-tifel tal-armra ta' Serafta. Elija du kif ered 400 profeta ta' Baal fuq l-olja tal-Karmelu. Ekku, kollha mumenti ta' glorja dawn. X'inhi r-reazzjoni ta' Jezabel? Jezabel jekk tiftakru kont qedtilkom hija l-mara tas-Sultan Ahab, mara intelligenti, mara li tasal. Isimgħu se naqra pass jien fuq il-Bibja. Ahab is-Sultan għarraf lil Jezabel martu kull ma kien għamel Elija u kif qatel il-profeti kollha bix-xabla. U Jezabel x'għamlet? Batet messaġġier lil Elija jgħidlu dan jagħmluli l-allat u iżjed minn hekk jekk għada bħalissa ma nkunx għamilt minn ħajtek kull ma sar mill-ħajja ta' kull wieħed minnhom. Interessanti ħafna reazzjoni ta' Jezabel. Jezabel kienet mara intelligenti ħafna bħalma qedtilkom u r-reazzjoni tagħha mhijiex sempliċement kriżi ta' rabja imma hija reazzjoni ta' policy. Hija ndunat li l-kurrent f'daqqa waħda hija tidur kontra tagħha. Hija li kienet qiegħda taħdem ħalli tibni reliġjon ta' Baal f'daqqa waħda tinduna li r-riforma li hija kienet qiegħda tipprova tagħmel kienet daret kontra tagħha. Għax Elija beda proċess sħiħ ta' riforma u allura jagħtejt ħanattakka l-brimba mill-ewwel, ħanattakka lilu, ħanieħu l-barri mill-qrunu. Qalet min il-kawża ta' kollox? Min hu l-kaġun ta' kollox? Elija. Allura jagħtejt importanti ħafna li jiena lil dan Elija nattakkah. Interessanti ħafna kif hija tattakkah. Tattakkah mhux billi toqtlu ma kienx jaqblilha għax toqtlu kien ifisser li minnu tagħmel martri. Imma hija qalet neddu, inwerwru, imbeżżaw, noħloq il-paniku ġewwa fih ħalli huwa jitlaq. Ja interessanti għaliex? Għaliex l-għadu tagħna x-xitan lilna ma jistax joqtolna, lilna ma jistax jikdimna x-xitan. L-unika ħaġa li jista' jagħmel huwa li jeddidna kif dit tagħmel Jezabel, joħloq fina l-biża', joħloq fina l-isfiduċja. Ix-xitan huwa bħal kelb li jimbaħ li jwerwrek, però ma jistax jikdmek sakemm inti naturalment
ma tmurx ħdejh. Din hija l-arma qawwija li għandu x-xitan li jwerwrek, li jbeżżek, li jaqtalek qalbek, li jgħidlek li inti ma tiswa xejn, li inti qatt mu se tinbidel, li inti hekk kont u hekk se tibqa'. Ekku li Alla daħaq bik li inti qatt ma tista' ssir qaddisa. Ekku il-ħin kollu jimbaħ għalfejn ħalli jwerwrek, ibeżżek, ħalli jisfiduċjak. Tħallihx. Is-sigriet ovvjament x'inhu? Is-sigriet hu li inti ma tersaqx lejh, għax jekk tersaq lejh ovvjament il-kelb jigdmek. Is-sigriet huwa dak li kien qal darba l-Bejatu Papa Ġwanni Pawlu II. Is-sigriet huwa spaga biex ngħidlek li jkollok spaga. Hekk darba tafu il-Papa Pawlu II kien il-Papa ta' tbissima kien iħobb jgħid ħafna stejjer u qal darba kien hemm ruxmata bdiewa. Ekku kienu ltaqgħu u kien hemm wieħed qal ħanipprova nbellalhom xi ħaġa lil dawn il-bdieba u allura mar. Mela kellu kaxxa żgħira magħluqa, qallu Mara, hawnhekk ġewwa dil-kaxxa hawn remedju effikaċi ħafna kontra d-daqqiet taż-żiemel, kontra d-daqqiet tal-bima. Min juża din il-kaxxa żgħira ma jaqlax iktar daqqiet tal-annimal u tqum ħmerija ta' u wara kemm issalvaw daqqiet. Tafu intom mhux vera l-annimal il-bima meta jitlalhom bid-daqqa li jagħtik jista' jitfak l-isptar. U kien hemm ħafna li xtraw din il-kaxxa. Però wara ftit ġie wieħed u qal lil dak li kien qallhom bil-kaxxa, qallu jiena qlajt d-daqqa, ġie ieħor qallu jien ukoll qlajt d-daqqa. Dak qallu qlajt id-daqqa, qallu l-kaxxa użajta, qallu da żgur li użajta, il-kaxxa dejjem fuqi. Qallu le dak, qallu iftaħha. U fetaħa u kien hemm 2 metri ta' spaga. Qallu din x'se tagħmel? Qallu inti hawn qed tqarraq bina. Qallu spaga x'se tagħmel? Qallu leħej minix inqarraq bik. Qallu jekk inti żżomm ruħek il-bot mill-ħmar mill-bima, it-tul ta' din l-ispaga żgur ma taqlax daqqa tal-bima. Ovvjament hu għax ma tistax tilħek għax tkun il-bot. U l-istess aħna ġifieri eżis semmija. Dan huwa trikk. Ix-xitan jgħiddek ma jistax jigdem jekk inti iżżomm ruħek il-bot minnu, jekk inti iżżomm ruħek il-bot tal-ispaga, allura inti għandek moħħok mistrieħ. Il-problema hija li ħafna drabi aħna qisna boloħ, nidħlu hemmhekk, nersqu viċin. U vers 3 tal-istess kapitlu nsibu li Elija beża u qabad u telaq biex isalva ħajtu u mar Birsaba li hemm f'Ġuda u ħalla l-qaddej tiegħu hemm. Il-profeta erħiela lejn id-deżert. Wara jum mixi waqaf. Inxteħet taħt siġra tal-ġummara u ntelaq għal-mejjed u qal, isimgħu x'qal. Issa biżżejjed mulej, ħud lil ħajti għax minix aħjar minn missirijieti. U mtett tad-del tal-ġummara u raqad. Elija narawh propju jitwerwer quddiem it-teddida, jaqa' fin-nażba tax-xitan, jitwerwer u fl-aqwa mument importanti ta' ħajtu u propju meta l-mewġ kien favuru, propju meta kien laħaq il-quċċata tal-missjoni li Alla riedu biex jagħmel għax dak kien l-iskop li qed jaħdem ma' Elija Alla ħalli jibda riforma ta' tiġdid favur Jahve, propju meta kien hemm bżonnu, Elija ħarab quddiem din it-teddida ta' Ġeżabel. San Ġwan Krisostmu jgħidilna kien hemm sultana li għamlet l-istess pruvat tgħeddu lilu. Qallhom morru għejdula lis-sultana li jien midnu biss nibża mhux minna. Elija le. Elija huwa aktar magħmul tat-tafal bħalna u iktar tat-trab bħalna u iktar mimli passjonijiet bħalna. U jitwerwer u jmur Birsaba. Birsaba qiegħda fis-sawt, sawt ta' Ġuda, jiġifieri niżel propju minn fuq għal isfel dan biex ikun moħħu mistrieħ. Elija niżel u lanqas hemm ma ħassu żgur li kien żgur hemmhekk għax kien propju fis-sawt kif għedna, imma ħalla l-qaddej tiegħu wisq probabbli għax beża li anke l-qaddej tiegħu jista' jitradih. Araw f'liema sfiduċja qeditu din it-teddita ta' mara u erħiela lejn id-deżert. Daħal
fid-deżert tad-dubju. Quddiem it-teddida tax-xitan eżis semmija, aħna ħafna drabi nagħmlu l-istess. Nidħlu fid-deżert tad-dubju, il-post tad-dubju. Dubju fuq ix? Dubju profond jekk Alla jeżistix jew le. Din hija bħalma ġieli jettilkom it-tentazzjoni vera. Tentazzjonijiet li ħafna drabi jiġuna, il-kriżijiet personali tagħna ħafna drabi mhumiex kriżijiet ta' kastità jew ta' ma nafxiex, imma huma dejjem kriżijiet ta' entużjażmu. Meta jonqos l-entużjażmu, meta tonqos il-ħeġġa, meta tonqos l-imħabba lejn Ġesu Kristu, allura ovvjament kollox isir suf. Niddubitaw. Fuq xiex niddubitaw? Niddubitaw fuq il-qawwa, fuq il-preżenza personali ta' Alla. Nistaqsu, Alla qiegħed hawn jew le? U jekk qiegħed hawn, għandu s-saħħa lili jaqlani minn din il-problema jew le? Għandu s-saħħa jaqlani lili minn dan il-vizzju? Għandu s-saħħa jaqlani lili minn din il-ħbiberija jew le? Għandu s-saħħa lili li jenni ħalli nexxew fil-familja tiegħi? Imma għandu s-saħħa jimli li qalbi dan Ġesu Kristu, jien li dejjem ilsini barra nfittex il-gratifikazzjoni x'imkien. Kont rajt frażi li baqgħet f'moħħi tajt, "The problem with you, Christian, is that you believe in God, but you do not believe in the power of God." Ma temnux fil-qawwa ta' Alla. Alla kapaċi jeżis semmija. Alla biżżejjed għalina. Alla verament kapaċi. Ejjew nisimgħu silta mużikali fejn turina dak li għadna kif smajna, jiġifieri li Alla hu kapaċi, huwa fidil, huwa qawwi, dejjem hemm għalik. Qatt ma jorqod, le, qatt ma jonqos. Għalikom is-silta. He never sleeps, he never slumbers. When you've prayed every prayer that you know how to pray, just remember the Lord will hear, and the answer is on its way. Our God is able, He is mighty, He is faithful, and He never sleeps, He never slumbers, He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. Do you feel that the Lord has forgotten your need? Just remember that God is always working in ways you cannot see. That's right. Our God is able, He is mighty, He is faithful, and He never sleeps, He never slumbers, He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. He never sleeps. Oh no. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. The Bible tells us to cast all of our cares on Him because He cares for us. My friend, this is more than a promise, it's a command. So be at rest, because today God is working in ways that you cannot see. He never sleeps, He never slumbers. Sing it.
love and cast all of your cares on him. He never sleeps. He never sleeps. He never slumbers. He never tires. Of hearing our prayer. When we are weak, he becomes stronger. So rest in his love and cast all of your cares. So rest in his love and cast all of your cares. So rest in his love and cast all of your cares on him. Eżis semmija, meta Elija kien fid-deżert jgħid hawn m'hawnx ċawl, hawnhekk m'hawnx keriet, hawnhekk m'hawnx il-Karmel, hawnhekk hawn biss vojt. Id-deżert huwa post vojt, post li daħal fieħu stess, Anki ma' Alla Elija tant huwa disprat li jgħidlu issa biżżejjed mulej, ħud li ħajti għax minix aħjar minn missirieti, xbajtu d-dejjaqt, ma niflaħx aktar. Interessanti u ġveru toqgħod taħseb x'seta ġara kieku Elija flok ma qata t-teddida ta' mara strieħ u qata d-del ta' Jahve, għad-del tal-oli kieku seta jissalva l-pajjiż tiegħu. Ġa kien hemm 7,000 profeti lesti għall-kelma tiegħu. Tilef iċ-ċans u ma ġieħx ċans ieħor, Pala Ministru ta' Alla ma ġieħx ċans ieħor. Alla ħaffirlu bħalma se naraw, però bħala missjoni ma ġieħx ċans ieħor. Anki jiena ma nistax noqgħod nilab mas-sejħa Alla. Jaħfirli bħalma għamel ma' Elija, però s-sejħa tiegħu għall-missjoni jista' jsejjaħli 50 darba, imma jekk jiena nasal għal ċertu limitu, daqshekk imbagħad ifittex il xi ħadd ieħor. L-iva tiegħi hija fundamentali. Nista' nsalva l-umanità bl-iva tiegħi. Nista' nsalva iva anke lill-familja tiegħi. Mhix ċajta eżis semmija. Għaliex Elija daħal fi kriżi? Importanti ħafna din għalina. Hawnhekk għandna 3 raġunijiet li jistgħu jgħinuna ħafna. L-ewwel waħda kienet lejja fiżika u psikoloġika tiegħu. Elija kellu ħafna taħbit tal-laqa monumentali mal-profeti ta' Baal fuq l-olja tal-Karmelu. Dik kienet tirrikjedi ħafna preparazzjoni, tirrikjedi anke ħafna ħsieb psikoloġiku u mal-ispiċċa ġralu bħalma ħafna drabi jiġrilkom intom u jien. Wara biċċa xogħol ta' għażorba, tħossok bla saħħa. U jien naħseb li Elija l-istess ġralu. U din hija importanti ħafna għaliex? Għaliex il-ħajja spiritwali tagħna hija sensittiva immens għal dak li jiġri madwarna, li hija ħaġa li ninsewha ħafna drabi. Għalhekk eżis semmija jeħtieġ nistrieħu, ma nippanikjawx għaliex il-ħajja fiżika lejja psikoloġika tostakolalek milli tapprezza, milli tkun normali. Iċ-ċirkostanzi ta' madwarna għandhom iva influenza kbira fuq l-ispiritwalità tagħna. It-tieni raġuni tal-kriżi tiegħu anke din hija ħafna importanti għalikom hija li huwa sab ruħu wisq waħdu. Vers 10 Elija jgħid lill-Alla jien waħdi bqajt, sab ruħu waħdu u ċeda. U fil-ħajja aħna għandna bżonn ħafna ta' qlub, ta' simpatija, ta' mħabba, għax meta nsib ruħi waħdi, iktar faċli niżloq, iktar faċli li nidħol fi kriżi, allura għandi bżonn ta' mħabba. Din hija ħaġa magħrufa m'hemmx għalfejn noqgħod nirrepetiha kemm il-darba smajtuha. Waħda mill-kawżi tal-waqgħat tagħna hija dawk ta' madwarna, għax ma nsibux l-appoġġ, ma nsibx is-simpatija, ma nsibx l-imħabba li jiena nistenna minn ta' madwari. U hawn inħoss li ħafna minnkom bħalissa qed jgħidu veru sister sewwa qed tgħid kieku tiġi fil-familja tagħna għandi r-raġel qisu miġnun, għandi t-tifla nevrotika, jien u t-tifel qegħdin daqsxejn mhux ħażin. Bil-mod. Jien minix ngħidlek biex tippretendi mill-oħrajn dejjem, qed ngħidlek li kull waħda minna tgħid it's about time li nibda jien. Tajjeb induru madwarna u naraw jekk hemm xi ħadd li jiena qed nabbandunah.
Ekku eżis semmija jien naħseb li waħda mir-raġunijiet għaliex aħna nċedu hija għax ħafna drabi insibu ruħna weħedna. It-tielet raġuni għaliex Elija ċeda hija għaliex huwa qiegħed iċ-ċirkostanzi bejnu u bejn Alla. X'jiġifieri? Jiġifieri veru iċ-ċirkostanzi, il-fatti ostili qegħdin hemmhekk, anki tagħna qegħdin hemmhekk. Issa jien irrid nitgħallem imma nara iċ-ċirkostanzi fid-dawl ta' Alla, mhux fid-dawl ta' għajnejja. Importanti mela li bejni u bejn il-problema impoġġi lil Alla ħalli jaħodli ħsiebhom hu, mhux jien għax hu iżjed bravu minni. Dak li żbalja Elija ra l-Ġeżabel mhux fid-dawl ta' Alla imma fid-dawl ta' għajnejh. Ovvjament Ġeżabel fid-dawl ta' għajnejh hija ħafna, imma ħafna iktar qawwija minnu. Bħal Pitrux, sakemm ħares lejn Ġesu Kristu u seta' jimxi fuq l-ilma. Il-mument li bejn għajnejh u bejn Ġesu Kristu qiegħed il-mewġ ereq. U l-istess inti, il-mument li tqiegħed il-problemi, id-diffikultajiet bejnek u bejn Ġesu Kristu, int ħatereq. Mentri meta inti ħatarom fid-dawl ta' Alla, iċ-ċirkostanzi, anke l-iktar ċirkostanzi ostili, isiru farka fidejn Alla, ma jibqgħux iktar il-jum li jikluk imma jsiru nemusa li tigdmek u li ddejqek. Hemm differenza hux naħseb jien jekk tkun rieqda tiġi nemusa tigdmek u tkun rieqda u tara l-jum ġej għalik. Naħseb daqsxejn ta' differenza hemm. Nemusa ddejqek veru u xebbek ma tħallikx torqod veru, però li hu naħseb jien jagħmel xi ħaġa oħra. Mhux biss idejqek u jxebbek, imma jista' jtik attak f'qalbek jekk tara li ġej fuqek. Iċ-ċirkostanzi jekk tarahom fid-dawl ta' Alla huma nemusa, ġifieri jdejquk ma jħallukx torqod kif trid, però mhumiex daqs dak li l-jum li lest biex jaħtfek. Biex nagħlaq qed issemmi għax il-ħin qed jafas. Tajjeb li nitolbu lil Mulej jenna nirrealizzaw li huwa iktar bravu minna. Għalhekk il-problemi u d-diffikultajiet ibdarhom fid-dawl tiegħu. Tinsewx, iċ-ċirkostanzi, anke l-iktar ċirkostanzi ostili, isiru farka fidejh. Illum irnexxielna naraw qed issemmija il-falliment ta' Elija. Jekk Alla jrid bħallum 8 ijiem naraw ir-reazzjoni ta' Alla quddiem il-falliment tiegħu. Insellem lilek li kont magħna, il-paċi miegħek. Father